Fil-Palazz tal-President ittelat it-tieni edizzjoni tal-Forum tal-President bit-tema Il-Kostituzzjoni ta' Malta għadha taqdi l-ħtiġijiet tal-poplu. Il-President George Abela qal li s-suġġett diskussu huwa wieħed importanti għaliex il-Kostituzzjoni hija strument importanti għal ħajja taċ-ċittadini. George Abela ressaq numru ta' mistoqsijiet li ħafna minnhom kienu saru mill-Professur Peter Serraċinon-Glott li qabel miet kien diġà ta' kelma li se jipparteċipa f'dan il-forum. Il-President staqsek il-Kostituzzjoni għandix tkun emendata jew miktuba mill-ġdid, jekk il-President għandu xinata aktar saħħa, jekk għandniex nikkonsidraw elezzjonijiet presidenzjali u min għandu jappunta l-membri tal-ġudikatura u karigi oħra kostituzzjonali. Fost dawk li indirizzaw lil dawk preżenti kien hemm l-eks ambaxxatur Amerikan Douglas Kmek. Kmek issuġġerixxa li l-Kostituzzjoni ta' Malta għandha tkun iqsar u tinkludi l-prinċipji tal-poplu Malti bħal rispett ta' drittijiet umani, l-impenn lejn il-familja, lejn il-fidi, lejn il-ħaddiema kif ukoll in-newtralità. F'dan il-forum li kien immexxi minn John C. Grech intervjenew ukoll il-Professur Dominic Fenech, il-Professur Ian Refalo, il-Professur Roderick Paċ u Stefano Mallija. Issemmiet fost l-oħrajn ħtieġa ta' riforma elettorali biex ikun hemm proporzjonalità aktar stretta bejn il-voti u r-rappreżentanza fil-Parlament. Preżenti għal dan il-forum kien hemm id-deputati Laburisti Carmelo Abela u Helena Dalli. Helena Dalli enfatizzat fuq l-importanza li nużaw ir-riżorsi tan-nisa u l-Gvern jgħin biex ikun hemm rappreżentanza xierqa tan-nisa fuq livell ta' Parlament u ta' Kunsili Lokali.